Maria Pia Grek ta' 19 sena, Massimo Fasanelli ta' 22 sena u Clyde Malija ta' 21 sena ingħataw il-ħelsien mill-arrest wara li tresqu l-qorti mixlija b'ser u li kkawżaw ħsara f'ħanut f'Marsa Scala. Fil-qorti l-ispettur Joseph Merċiqa spjega kif fil-5 ta' Diċembru Fasanelli u Malija għal ħabta ta' 8 ta' filgħaxija daħlu fil-ħanut li taħdem fih Grek. Iżda kif semgħu l-alarm ħarġu jiġru. Intqal li fis-6 ta' Diċembru għal ħabta tas-sija ta' filgħodu reġgħu ittantaw xortihom u saħansitra żgassaw is-sejf tal-ħanut. Huma wieġbu mhux ħatja fil-konfront ta' akkużi relatati ma' serq aggravat ta' flus, sigaretti u mobile top-up cards u li kkawżaw ħsara. Dan fil-waqt li Fasanelli waħdu ġie akkużat li kiser kundizzjonijiet ta' ħelsien mill-arrest imposti fuqu mill-qorti b'rabta ma' każ separat. Dwar dan il-każ inħatret inkjesta maġisterjali li fiha ġiet preservata l-evidenza li fost oħrajn tinkludi filmati minn kameras tas-sigurtà li ġew elevati mill-ħanut kif ukoll mir-residenza ta' wieħed mill-imputati fejn Massimo Fasanelli u Clyde Malija deru deħlin bis-sigaretti allegatament misruqa. Fil-qorti l-avukati tad-difiża talbu għal ħelsien mill-arrest fejn argumentaw li l-ħelsien mill-arrest huwa r-regola fil-waqt li meta wieħed jinżamm arrestat huwa l-eċċezzjoni. L-avukat Herman Mula spjega li Grek u Fasanelli saħansitra ingħataw il-benefiċċju tal-police bail waqt l-investigazzjoni u xorta waħda kkoperaw. Din it-talba sabet l-oppożizzjoni mill-prosekuzzjoni kif stqarret li hemm nuqqas ta' affidabilità l-aktar fil-konfront ta' Malija u Fasanelli. L-imputati li qattaw ħafna ħin fil-qorti buċċhom l-isfel ingħataw il-ħelsien mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet u depożitu ta' 3,000 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Astrid May Grima iddeċidiet ukoll li l-imputati jridu jitlu d-dar fis-7 ta' filgħaxija u ma joħorġux qabel it-tokki tas-7 ta' filgħodu.